Il-Prim-Ministru Roberta Bela fit tini jum tal kampanja elettorali għal elezzjonijiet tal kunsilli u Parlament Ewropew is sokta bl attakki feroċi u responsabli fil-konfront tal-Magistrat Gabriella Fella u tal-ġudikatura wara illi dil istess Magistrat għal-et l-inkjesta tal-Vitals. Il-ħamis fil fil-fost tal-imdina għabela mux tal-li kompla bl attakki perikolużi fil-konfront tal-Magistrat Fella u l-ġudikatura izdaw kol ħareġ battak kifu il-kamera tal-avukati. Kienet njus il-li fakkar kif il-kamera tal-avukati insistit il-li -il l-ġudikatura ma tistax tiġi imminata u li kwalunkwe kritika mandiċi s-sira l-skopijiet politiċi u partiġani. Babela, minflok jirtira klimu, ħarċċetta kkal il-kamra tal-vokati u koll. Mistoqsi dwar jek jaqbilx ma' l-komment tal-predeċessur tijaw Joseph Muscat, ċoħe, illi l-istituzjoniet jtjadmu kontra l-laburisti, il-meċej tal-Lejber kompla u stess jattakka l-Magistrat Vella u saħan sitra jatix li il għaparti mis suppost establishment li kontinuament is-semmi. Hawn net news taqsijh min minu għal-establishment babela jgħajt li da' mamula minn istituzjoniet differenti. L-establishment u għamaruf mamul Min bieċiet, minn istituzzjonijiet differenti u minn persuni li huma differenti li għandhom interessi varji. Għani fisser illi mux tal-li għabela attakka l-ġudikatura izdissa inaqat ma' muskat fl-attak fil-konfront tal-istituzzjonijiet. Nietu kol il veru emm istituzzjonijiet li għet jahdmu, għet jahdmu kontra l-laboristi. Kummenti diskritti bħala perikoluzi babela l-ħamis fil-ħodu jkompli insisti li l-establishment u il-li jahdem minn wara il-kwinti dak il-li jahfer imma ma jinsix. Ironikament, wara li minerbox minn -er 24 sija qabel, appella għal kalma fil-waqt li fakkar l-laburisti biex ma jinsewx. Kalmi izda ma ninsewx, sodi izda ma ninsewx, F'takru! Fil-konferenza li matula t il-kandidati għal mps Robert Abela sosna li d-deċizjoni u timing tal eluq tal-inkjesta ġew deċiżi mis sigret ta' sigrit. Attak sistematiku fuq il-ġudikatura fejn San Sitra blaktar mod ċar jati xjufem il bximot il-Maġistrat saħansitra Sitra redet t-influenza l tal-elezzjoniet ta' 8 ta' ġunju. Il-mod kif inkjesta maġisterjali intużat biex jiġi influenza timeline politiku jew riżultat elettorali, jiġifieri firri jew oħra riżultat. Għandu inessim il-fatt illi proċess ta' ġustizzja intuża biex jikkundizzjona timeline elettorali biex jinfluenza timeline elettorali u riżultat elettorali li l-eventwali eżitu tiegħu. Attak wieħed wara liħor minn roberta Bela li supposti jirrapprezenta l Malta fil moxhu, u għawdex fil-konfront tal-ġudikatura. Minkejja l-appelli sabiex iżon f'moħħu illi hu mhux biss li beżarbun ta' mexxej laburista iżda wkoll ta' Prim Ministru.